Il-ħlasijiet tal-elettriku għal bastimenti tas-sajjida full-time u part-time irreġistrati bħala MFA u MFB se jitnaqsu b'55%. Għall-istess kategoriji ta' bastimenti il-ħlasijiet tal-ilma se jonqsu b'57%. Għal bastimenti l-oħra reġistrati bħala MFC il-ħlasijiet tas-servizz tal-elettriku se jitnaqsu b'17%. It-tnaqqis tħabbar mill-Prim Ministru Robert Abela waqt laqa informali ma' qatt ta' sajjida f'Marsa Xlokk. Dr. Abela qal li l-miżura għandha tnaqqas il-pis operattiv fuq is-sajjieda u tagħtihom kundizzjonijiet dejjem aħjar biex ikomplu jaħdmu, jinvestu u jsaħħu l-attività ekonomika tagħhom. Waqt il-laqgħa tħabbar ukoll li l-Gvern se jiddiskuti mal-organizzazzjonijiet tas-sajjieda il-futur ta' binja li tinsab abbandonata f'xatt is-sajjieda. Il-pjan huwa li din il-binja tgħaddi f'idejn il-Malta Food Agency u tinbidel faċilità effiċjenti għas-settur li fost oħrajn tinkludi faċilitajiet ta' ħażna imkesħa s-sajjieda. Hawnhekk tagħna l-impenn tal-Gvern li jibqa' spalla s-sajjieda filwaqt li ħares tradizzjoni ta' pajjiżna u jibni settur tas-sajd dejjem aktar kompetittiv u sostenibbli. Akkumpanjat mill-Ministru għall-Gvern Lokali u x-Xogħlijiet Pubbliċi Alison Zerafa Ċivelli, il-Prim Ministru żar ukoll il-binja tal-Kunsill Lokali u ltaqa' ma' Sindku Stephen Grech u mal-Kunsilliera. Matul il-laqgħa ġew diskussi l-ħtiġijiet u l-prijoritajiet tal-lokalità.